Tkompli l-kontroversja dwar is-suppost ġurnata leave li kellha tiżdied mis-sena d-dieħla. Dan hekk kif fid-diskors tal-budget l-eks Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna qal li se tiżdied ġurnata leave iżda skont id-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u Impjiegi din il-ġurnata mi se tiżdied xejn. Waqt diskussjoni fil-programm Net Live fuq Net Television żewġ unions ewlenin ikkonfermaw li hemm din il-konfużjoni. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja qal li l-Union diġà talbet spjegazzjoni lill-Ministru responsabbli Carmelo Abela u spjega li l-Union se tqajjem din il-kwistjoni fil-laqgħa li jmiss ta' l-MCESD. U li spjega semma għandna postijiet ta' xogħol fejn irridu nkunu nafu biex nippjanaw. Għax da tiġi budget il-ġurnata. Saqja ġurnata leave ekstra jew hija marbuta mal-festi pubbliċi. Rridu ċarezza żgur. Joseph Buġejja qal id-diskors fil-budget kien ċar li għandha tiżdied ġurnata leave, iżda jekk hix marbuta mal-festi li hawn fil-weekend jew le għadu mhux iċċarat. U qal jekk din marbuta mal-festi pubbliċi allura sar żball u l-ġurnata mhux se tingħata, iżda jekk il-ġurnata hi parti minn wiegħda separata mill-festi din għandha tingħata. Min-naħa tiegħu Mario Sacco, assistent direttur fil-UHM Voice of the Workers, qal il-konfużjoni mhijiex biss fost employers fis-settur privat, iżda anki fil-Ministeri infushom. Il-fatt li semmejt int Robert li għandek numru ta' employers imħawdin ġaraw ma ġarax, jien qed ngħid anke l-organizzazzjoni stess ta' ċivil, sewwa għandek ministeri li jsallhom il-ġurnata iċċirkolaw mal-kapijiet tagħhom kif se nitgħata, kif se tingħata. Kienet news li żvela din id-diskrepanza u l-Prim Ministru Robert Abela l-ewwel ipprova jgiddeb lil dan l-istazzjon. Aħna mhux gvern li nitkellmu u ma wettqux. Jott tal-manifest elettorali dak li hemm fil-manifest elettorali jiġi imwettaq. Iżda mbagħad kellu jgħid xort oħra. Festi li ħabtu fil-weekend hemm tlieta s-sena d-dieħla. Alla ma se jkun hemm waħda. Mela mhux ħadd Imma għaliex qed nidħlu f'dan dibattitu jekk dal-gvern iwettaq iwettaq dak li jwettaq. Le, ħopaċin mebda inkonsistenza. Aħna kien madna li se nżidu il-leave statutorju qed tippruvaw tagħmlu miżinterpretazzjoni ta' dak li ngħid. Kien iċwiereb Net News.